Il-kap nazzjonalista Adrian Delia ppreżenta 10 proposti lid-deputati nazzjonalisti li huma riċiklati u diġà ħabbarhom sentejn ilu fit-telli għall-kap tal-Partit Nazzjonalista. Sostnew dan id-deputati nazzjonalisti mill-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil. Tal-istess fehma huwa Nicky Azzopardi il-Viċi President tal-L-Mżpn, il-Moviment Żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista, u impjegat mal-Parlamentari David Kaza. Miegħu qabel id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi. Fuq Facebook Nicky Azzopardi kiteb biex ma nqogħdux nieħbew wara subajna. Qal li s-suppost 10 proposti radikali li ppreżenta Adrian Delia sabiex ma jerfax ir-responsabilità politika mhumiex biżżejjed. Nicky Azzopardi kiteb li dawn il-proposti huma vagi u riċiklati minn wedit li għamel sentejn ilu sabiex Delia jkun jista' jieħu l-poter u jsir kap. Azzopardi qal lil Delia sabiex jieħu nota tal-messaġġ li batlu l-elettorat fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali. Jekk tagħmel mod ieħor huwa imprudenti u irresponsabbli, qal Nicky Azzopardi lil Adrian Delia. Jekk hemm perċezzjoni li għandek l-appoġġ ejja naraw bil-fatti u mhux b'mod fittizju. Sejjaħ elezzjoni interna, qal il-Viċi President tal-Mżpn lil Delia. Ma dak li kiteb Nicky Azzopardi qabel id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li għamel like fuq il-kitba tal-Viċi President tal-Mżpn. Jason Azzopardi jkun wieħed mill-10 deputati li talab lil Delia sabiex jirreżenja fil-laqgħa taħraq tal-grupp parlamentari ta' tlieta li għadda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.